Il-budget tal-2018 intlaqa tajjeb ħafna minn diversi msieħba soċjali, għalkemm ma setax jonqos li kulħadd jirreaġixxi dwar dak li l-aktar jolqot lilu. L-investiment qawwi fl-infrastruttura innotah il-President tal-Assoċjazzjoni għall-Lukandira u r-Ristoranti Tony Zara li jemmen li se jtejjeb il-kwalità ta' ħajja il-Maltin u t-turisti li jżuru lil pajjiżna. Innota wkoll l-20 ta' miżuri soċjali, flimkien mal-fatt li dan huwa l-ewwel budget fl-istorja riċenti ta' pajjiżna li ma fih l-ebda taxxa ġdida u lanqas żieda f'taxxi, diretti jew indiretti. Dina kienet xi ħaġa eċċezzjonali, wieħed mhux jgħid biss illi ma kienx hemm taxxi, ma wieħed jieħu gost jara illi fil-fatt il-budget għandu surplus. Min-naħa tiegħu id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem Joe Farrugia tenna li l-budget irid jittieħed f'kuntest dak ta' tkabbir ekonomiku bla preċedent. Tkabbir ekonomiku li wassal biex il-Gvern qiegħed f'pożizzjoni li jista' jintroduċi numru ta' miżuri konkreti li fi kliem Farrugia jagħmluh budget pjuttost tajjeb. Fost ħafna minn dawn innota l-miżura li l-Gvern jagħti ġurnata lif oħra lil ħaddiema. Il-Gvern qed jgħid li ħajintroduċi ġurnata is-sena d-dieħla u ħaddina nnifs illi nkomplu ninnegozjaw biex jekk ikun hemm xi piżijiet fuq l-employers ħajkun hemm miżuri li kompensaw għal dawn il-piżijiet. Miżura li laqa b'sodisfazzjon ukoll Frank Farrugia, il-President tal-Kamra tal-Kummerċ. Bi pjaċir innota li wieħed mis-setturi priorità fil-budget tas-sena d-dieħla huwa l-ambjent u hawnhekk tkellem dwar l-iskema ta' ġbir ta' skart organiku u kontenituri tax-xorb. B'sens komuni il-Gvern qal li din l-iskema ħajintroduċiha minn Jannar ta' 2019, ġifieri mhux ħadkun immedjata. U bekk sajtina ċans lilna biex aħna nkunu nistgħu ninnegozjaw mal-Gvern bl-aħjar mod kif aħna nistgħu ndaħlu dis-sistema. Wara kollox, dak għall-2018 huwa budget ta' kontinwità li ftit li xejn jagħti lok ta' kritika. Hekk iddeskrivih Sandro Ketkuti, il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin, li tkellem dwar numru ta' miżuri li jolqtu direttament lis-settur tiegħu. Hemm l-iskema li għal-qalbna ħafna ta' second time buyer din id-darba, hemm ukoll għajnuna ta' 25,000 euro għal kull dar dilabitata illi l-proprjetarju jista' jibbenifika, ġiet imġedda wkoll l-iskema tal-first time buyer, ġiet imġedda wkoll l-iskema tal-awċin min jixtri proprjetà f'għawdex u fl-erja urban fost oħrajn. Jiena naħseb illi dan il-budget huwa pożittiv u naħseb illi se jkompli joħloq il-ġid fl-ekonomija Maltija.